B'nefqa ta' 5 miljun euro għal kunsilli lokali u dawk reġjonali tnedew diversi skemi ġodda li mis-sena d-dieħla se jollu l-livell tal-għajxin tar-residenti. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal li l-għanewlieni ta' dawn l-iskemi huwa li tinħoloq iżjed inklużjoni u innovazzjoni. Dan kif hemm skemi dwar l-inklusività fil-waqt li oħrajn jittrattaw żieda fl-aċċessibilità u l-mobilità sabiex bekk jiġi żgurat li kull spazju fil-lokalitajiet ikun aċċessibbli għal kulħadd. Se jsiru wkoll skemi se jkomplu jsaħħu l-komunitajiet u li huma favur l-ambjent, it-tnaqqis tal-iskart u l-ħarsin tal-annimali. Se jkun hemm ukoll skemi li se jżidu l-użu tat-teknoloġija fil-lokalitajiet. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Silvia Parnis qal li llum il-ħidma u l-importanza tal-Gvern Lokali huma rikonoxxuti minn kulħadd. Semma li n-nefqa totali għall-ħidma tal-Kunsilli Lokali issa taqbes il-50 miljun euro. Min barra li qed jingħataw żidiet finanzjarji, il-Kunsilli Lokali u Reġjonali issa qed jingħataw l-istima li jixraq ilhom. Dawn l-iskemi qegħdin hemmhekk biex iħarsu l-ambjent il-persuni b'diżabilità, aċċessibilità aħjar għall-anzjani tagħna u nagħmlu bidla fil-lokalitajiet tagħna. Aħna rridu naraw li l-lokalitajiet tagħna ikunu lokalitajiet ta' eċċellenza u l-ħsibijiet tagħna wkoll illum huma li anke dawk il-lokalitajiet illi jipparteċipaw li jaħdmu, naħseb wasal iż-żmien illi jieħdu l-premju tal-li jkunu l-iktar lokalitajiet notfa, l-iktar lokalitajiet li jħadru, l-iktar lokalitajiet illi huma aċċessibbli għal persuni b'diżabilità. Parnis qal li l-għanewlieni tal-Kunsilli Lokali huwa li jservi lir-residenti u għalhekk li l-impenn tagħhom għandu jkun li jagħtu servizz ta' eċċellenza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.